L-iżviluppi li seħħew f'dawn l-aħħar sigħat brabta mal-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern ħarġu fil-beraħ l-inkonsistenza tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi. U dan għaliex it-tnejn filgħaxija fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra ġara il-maqlub ta' dak li kien wieħed Lawrence Gonzi 24 siegħa biss qabel. Il-ħadd waqt attività politika f'Ħal Balzan, Lawrence Gonzi wieħed li l-kriżi ta' instabilità fit-tmexxija tal-Gvern tiegħu kienet ser tiġi indirizzata din il-ġimgħa. Dil problema li għanna solvi ruħha, bes mod jew ieħor issolvi ruħha. Imma xi ħin jew ieħor 3 ijiem, 4 ijiem, whatever, tinqata. Però jekk il-pajjiż jidħol ġo ħajt, imbagħad mhux 4 ijiem biex tinqata. It-tnejn filgħaxija iżda fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra, il-Gvern iddeċieda li minflok dil-ġimgħa id-diskussjoni dwar il-mozzjoni tibda it-tnejn tal-ġimgħa d-dieħla u baqa' ma ntrabaċ biżmien dwar meta ser tispiċċa. Il-ħsieb oriġinali ta' Lawrence Gonzi tant kien li l-mozzjoni tkun diskussa dil-ġimgħa li Lawrence Gonzi saħansitra ħassar is-safra tiegħu għal Qatar u t-Tunezija li kellha ddum bejn it-tnejn u l-ħamis ta' din il-ġimgħa. Naturalment, issa li dal-għodu kien hawn dal-iżvilupp, il-mozzjoni tal-sfiduċja trid titressaq lill-Parlament għad-diskussjoni u minħabba fekk jiena issa ikkanċellajt l-impenji tiegħi barra minn Malta biex fil-ġranet li ġejjin issa nkunu nistgħu nindirizzaw din il-mozzjoni. Konferma oħra ta' kemm kollox kien jindika li l-mozzjoni ta' sfiduċja kellha tkun diskussa din il-ġimgħa ingħatat fl-ittra li l-Speaker Michael Frendo kien bagħat fid-9 ta' Jannar b'risposta għat-talba tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat li l-mozzjoni ta' sfiduċja tkun diskussa b'urġenza. L-Speaker ma kienx laqa' din it-talba għaliex kien qal li l-Parlament kien ser jiltaqa' fil-viċin l-4 18 ta' Jannar.